Waqt li l-Knisja Kattolika tinsab fis-7 jum ta' Novem Diales, 9 tiem ta' luttu għal-mewt tal-Papa, il-ġimgħa filgħodu ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili tal-Vatikan ramaw iċ-ċumnija fuq barra tal-Kappella Sistina. B'dak li jiġri fil-Kappella Sistina waqt il-konklavi jinżamm mistur bejn il-kardinali eletturi, mill-erba tal-ġimgħa d-dieħla għajnejn id-dinja ser tkun fuq din iċ-ċumnija għaliex ir-riżultat ta' kull votazzjoni li tittieħed fl-elezzjoni tal-Papa jitwassal minnha. Il-kardinali jivvutaw darbtejn kuljum, filgħodu u fil-għaxija. L-ewwel votazzjoni ser issir l-erba' 7 ta' Mejju fil-għaxija. Dakinhar filgħodu huwa dedikat ċelebrazzjoni ta' qudiesa bl-intenzjoni pro eligendo pontefice fil-Bażilika ta' San Pietru. Wara kull votazzjoni il-voti jinħarqu. Jekk toħroġ daħna sewda ifisser li l-Knisja għadha mingħajr Papa. Kemm il-darba ikollna fumata bjanka, daħna bajda ifisser li minn tal-anqas 89 kardinal jew 2/3 tal-133 kardinal elettur qablu fuq wieħed biex ikun kap tal-Knisja Kattolika. Iċ-ċumnija tidher sew minn Pjazza San Pietru fejn eluf mistennija jkunu miġbura jistennew ir-riżultat tal-votazzjoni. Amazing. I'm having a great time in Rome and I love this country. I love Italy. I'm Italian myself. I don't speak Italian, but yeah. And it is really, really amazing. It's fantastic. It's really historical, isn't it? Billi il-lewn tad-daħna mhux dejjem ikun ċar, speċjalment jekk ikun dalam mill-konklavi ta' 20 sena ilu li eleġġa lil Benedittu 16, daħna bajda bdiet tkun akkumpanjata minnu fih bid-daq tal-qniepen tal-Vatikan. U bekk il-messaġġ ikun ċar u hemmhekk tikber l-istennija għat tħabbira solenni ta' min huwa il-Papa l-ġdid mill-Gallerija tal-Bażilika ta' San Pietru. L-aħħar żewġ konklavi fl-2005 u fl-2013 intemmu sat-tieni ġurnata tal-votazzjoni. Mill-bidu ta' din il-ġimgħa, il-Kappella Sistina ingħalqet għall-viżitaturi biex isiru tħejjiet u tinbidel bħala posta għal din il-laqgħa importanti tal-kardinali. Fost l-oħrajn qed tinbena art oħra merfuqa aktar il fuq. F'waħda minn ħafna simboliżmi tal-konklavi, din il-pjattaforma hija turija li meta vvutaw il-kardinali ħadu deċiżjoni merfuqa mill-art u bekk aktar viċin ta' Alla. Dan ikompli afferma twemmin li elezzjoni ta' Papa mhuwiex att politiku jew amministrattiv imma responsabilità li titwettaq taħt il-gwida tad-Divin. Mibnija fl-aħħar tas-seklu 15 u mżejna b'affreski ta' Michelangelo u stmat li kull sena iżuru l-Kappella Sistina ma' 6,800,000 viżitatur. Il-Kappella Sistina ntużata l-ewwel darba għal konklavi wara l-mewt tal-Papa Sistu IV fl-1484. Kien hemm konklavi li saru band oħra, fosthom diversi tlaqqgħu fil-Palazz Quirinale f'Ruma, li fil-modi kien ir-residenza tas-sajf tal-Papa u lillum jilqa' residenza uffiċjali tal-President tal-Italja.